Ġnien tal-Fuklar f'Ħattart huwa proġett li trasforma sit li qabel ma kienx jintuża u kien mimli konkrit fi ġnien pubbliku. Fl-inawgurazzjoni tal-proġett, il-Ministru għall-Ambjent u Enerġija Miriam Dalli qalet li dan jirrappreżenta pass ieħor pożittiv fir-riġenerazzjoni ta' spazji miftuħa madwar il-pajjiż. U allura permezz ta' daw il-kollaborazzjoni differenti qegħdin naraw ukoll li dawn l-ispazji nkunu qed inwassluhom dejjem eqreb tar-residenti tagħna. Fil-fatt dal-ispazju qiegħed kemm taqsam triq vera żgħira u mal-ewwel ikun hawn ir-residenti. Il-proġett ta' ġnien tal-Fuklar ġie inawgurat mill-Ministru Dalli flimkien ma' membri tal-Kunsill Lokali ta' Ħattart u t-tim ta' Project Green. Jinsab biss 10 minuti mixi għal iktar minn 7,000 resident. Joffri spazju aħdar li jinkludi fih ir-rikreazzjoni u l-integrazzjoni soċjali. Il-proġett tejjeb il-kundizzjonijiet ambjentali fil-waqt li ħoloq spazju li huwa faċilment aċċessibbli għal komunità lokali. Ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni kunu bbażati fuq il-prinċipji ta' responsabilità ekoloġika u użu fit-tul. Is-siġar u l-arbuxelli koll eżistenti ġew preservati biex jinżamm il-valur ekoloġiku ta' dan il-ġnien. Żoni pavimentati bil-konkrit ġew skavati sa fond ta' metru u mibdula b'ħamrija adattata li permettiet it-tħawil ta' 25 siġra u 283 arbuxelli oħra. Dal-post kien kollu pavimentar u issa minnih ġnien biex il-komunità tkun tista' tiltaqa' fih. Diġà kienu jiltaqgħu fih l-anzjani u issa provdejnielhom spazju aħjar fejn jiltaqgħu jqattaw il-ħin tagħhom, kif ukoll għaqadna żewġ ġonna flimkien permezz ta' pavimentar. Is-Sindku ta' Ħattart Stefan Kordina ratħajr li l-Ministeru Project Green tal-għajnuna kbira lokalità ta' Ħattart u li minna se jgawdu residenti.